Mal-ewwel ma qbilniex mal-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista li jsir carrying capacity study fil-Belt Valletta, ekstqar is-Sindku Laburista Olaf Mackay meta ħasem fi programm fuq il-PBS fejn ftaħar illi hu u sħabu ivvutaw kontra li jsir carrying capacity. Ġew b'din il-carrying capacity din il-mozzjoni biex issir il-carrying capacity ġewwa l-lokalità tagħna. Din naqasdomna ġiex minuti biex ma qbilniex magħha. Jiġifieri ġiex minuti kollox u mal-ewwel ma qbilniex ma' din il-carrying capacity din il-mozzjoni. U biex jiġġustifika l-argumenti jew is-Sindku Laburista tal-Belt ġab skuża bl-finanzjar ta' studju ta' dan it-tip u anke min jista' jagħmel l-infurzar. Dan meta l-Partit Nazzjonalista kien wera biċ-ċar li studju dwar il-carrying capacity għandu jkun iffinanzjat b'mod sħiħ mill-Gvern b'konsultazzjoni pubblika f'kull fażi u pubblikazzjoni trasparenti tar-riżultati. Il-Belt Valletta saret waħda mill-aktar lokalitajiet li qed tiġi affettwata b'influss ta' inġenji, xogħol ta' kostruzzjoni, vetturi u anke stabbilimenti b'mużika sa tard bil-lejl. Iżda s-Sindku Olaf Mackay qed jibqa' jiftaħar illi m'hemmx bżonn li jsir carrying capacity study.